B'investiment ta' iżjed minn 4 miljun euro għaddejjin b'ritmu tajjeb ix-xogħlijiet ta' restawr fil-Palazz Storiku tal-Ammiraljat fil-Belt. Fi żjara tlieta filgħodu f'dik li kienet is-sede tal-Kap Kmandant tal-Flotta Brittanika Mediterranja sal-1961, il-Ministru għall-Ġustizzja u Kultura Owen Bonnici spjega li din il-binja mill-isbaħ tas-seklu 17 fi triq nofsinhar se tilqa' fih dan l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u dak tal-Avukat tal-Istat ġela darba seħħi riforma fil-qasam tal-ġustizzja. F'din il-binja, f'żewġ solari separati, se jkun hawn żewġ uffiċċji importanti għas-settur ġudizzjarju li huma l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u l-Uffiċċju tal-Avukat tal-Istat, li se jiġi krejat b'effett ta' liġi li tittgħaddem il-Parlament sas-sajf li ġej. Mifrux fuq 3 solari il-Palazz tal-Ammiraljat kien iservi bħala l-Mużew tal-Arti ta' pajjiżna mill-1974 sal-ftuħ tal-Mużew il-ġdid Muża is-sena li għaddiet. Ix-xogħlijiet jinkludu ir-restawr taż-żewġ faċċati tal-binja, ir-restawr tal-pitturi fuq is-saqaf, l-aperturi oriġinali u elementi storiċi oħra fih dan il-binja, l-installazzjoni ta' servizzi mekkaniċi u elettriċi biex jiġu offruti l-kumditajiet ta' uffiċini moderni, ix-xogħlijiet ta' tlestija u l-amara. Il-perit Dorien Kakija li inkarigata mid-proġett spjegat li waħda mill-prijoritajiet waqt ix-xogħlijiet hija li jintlaħaq bilanċ bejn il-bżonnijiet ta' faċilitajiet moderni u rispett lejn binja storika. Tisir ħafna xogħol biex ovvjament anka l-użu ikun qed jiġi sapportjat b'affarijiet li huma moderni. Hawnhekk għamilna r-routing kollu minn taħt l-art għaliex l-art il-pavimentar li kien hemm ma kienx storiku stajna naqilawh u għaddejna kollox hekk. Instabu wkoll diversi dekorazzjonijiet fuq il-ħitan li se jiġu inkorporati fil-proġett finali. Sibna ħafna dekorazzjonijiet pereżempju fuq il-ħitan antik qed nippruvaw nirrestawraw dawk ukoll. Il-Ministru spjega li minn barra li r-rilokazzjoni se twassal biex il-Palazz tal-Grand Mastru jingħata lura lill-poplu, l-Uffiċjali tal-Avukat Ġenerali u tal-Istat se jkollhom post aħjar minn fejn joperaw. Bekk dawn iż-żewġ uffiċċji se jkollhom post dekorus minn fejn jkunu jistgħu jaqdu l-funzjoni tagħhom. Ix-xogħlijiet mistennija jitlessew sal-ewwel kwart tas-sena d-dieħla. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.